ċerimonja li saret il-ħamis filgħodu 21 ministru u żewġ segretarji parlamentari ħadu l-ġurament tal-ħatra fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela. Ijiem Borġ inħatar deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa. Owen Bonnici ħal-ġurament bħala Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet. Michael Falzon, Ministru għall-Politika Soċjali u l-Familja. U Anton Refalo, Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u l-Provvista tal-Ikel. Silvio Xkembri se jkun mill-ġdid fl-irwol ta' Ministru għall-Ekonomija, it-Teknoloġija u Proġetti Strateġiċi. Giulia Farrugia nħatret Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarijat u Clint Camilleri Ministru għall-Għawdex. Il-Ministru Byron Camilleri se jkun responsabbli mill-Edukazzjoni u l-Isport. Miriam Dalli se żomm il-Ministeru tal-Enerġija u l-Ambjent. U Clyde Caruana il-Ministeru tal-Finanzi. Clifton Grima inħatar Ministru għall-Ġustizzja, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, fil-waqt li Jonathan Attard Ministru għall-Ippjanar, l-Infrastruttura u x-xogħol. Jotjen Abela issa se jkun Ministru għat-Turiżmu. Għalfejn taħseb li ħadlek id-Dekasseru tas-Saħħa? Kuntent bid-deċiżjoni tal-Prim Ministru? Ħafna. Inti xa tirrispondina dwar għalfejn taħseb li ħadlek is-saħħa? Kuntent għal-inqas bit-turizmu? Iva, him. Hallo. Ġviri, minti skomdu l-fatt li inti tabib għamil dak il-ħidma kollha fis-settur tas-saħħa u spiċċajt il-barra mis-settur tas-saħħa. Jiena nagħmel id-dmir li jassenja lill-Prim Ministru u kuntent. Taf għalfejn ma ħadulek? Naħseb wieġbek. Chris Bonnet se jkun Ministru responsabbli mill-mobilità sostenibbli. Fejn taħseb illi eskludilek l-infrastruttura mid-Dekasseru tiegħek? Għax għandna l-iktar proġett infrastrutturali kbir mit-tieni gwerra dinjija law. Isma' minn ħodu break issa. Fil-Kabinett sa naraw ir-ritorn ta' Chris Fern bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej minkejja l-akkużi serji illi qed jaffaċċja brabta mas-serqa tal-isptarijiet. Taħseb illi meta tikkunsidra li għandek akkużi kriminali fil-konfront tiegħek huwa denju li tkun Ministru? Grazzi. Ġala darba inti kont iddeċidejt li tirriżenja. Fl-istess ċerimonja, Alison Zerafa-Civelli nħatret Ministru għall-Gvern Lokali u x-xogħlijiet pubbliċi. Keita Zoppardi Tanti se jkun Ministru għall-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur. U Glenn Bedingfield, Ministru għall-Intern u s-Sigurtà. Il-ħabs joħorġu ħafna stejjer li juru li hemm bżonn riforma se tkun qed taħdem fuqha din. Skużi? Mill-ħabs joħorġu ħafna stejjer li jidher li jkun hemm bżonn riforma bħal pereżempju l-ilma, l-mediċini. Sa tkun qed tagħmel xi tip ta' riforma fil-ħabs? Bħalissa għadni kif ħadd il-ġurament, irrid nieħu l-ewwel briefs, jiena nippreferi li noqgħod fuq il-fatti. Dak xi tip ta' ħolma pereżempju? Xi għan li tixtieq tagħmel? Lan huwa li ikollna affarijiet li nkomplu ntejbu fuq illi diġà kien hemm. L-Anġelo Gafat tkun qed iżomm bħala kummissarju? Għatri tinkellem, għasilu sija li ħadd il-ġurament tal-ħatra tiegħi. Melkin Pola-Ġuż Galja issa se jkun Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali. Stennejt illi tieħu d-Dekasseru tas-settur tas-saħħa. Jiena dejjem ħalli f'dejn Prim Ministru. Intant Omar Farrugia inħatar Ministru għaż-Żgħażagħ, il-Benesseri u l-implementazzjoni tal-programm elettorali. Rosjen Kutajar Ministru għall-Ugwaljanza u d-Drittijiet Ċivili, Deo De Battista se jkun segretarju parlamentari fil-Ministeru għas-Saħħa responsabbli mill-anzjanità attiva. Fil-waqt illi Alicia Buġeja Sajd se tkun segretarju parlamentari fil-Ministru għall-Enerġija responsabbli mill-ħarsien tal-annimali.